Din ir-rokna qed tiġi miġjuba lilkom mill-paġina ta' Facebook Kelma Kelma. Aħna l-Maltin inħobbuhom il-laqmijiet sa minn meta nkunu żgħar l-iskola lena tagħna naqilgħu laqam lil sħabna u anke lill-għalliema tiskanta f'xirħula eħfef tistaqsi għal xi ħadd b'ta' min sejħulu milli bismu kunjomu. Is-sabiħa hi li anke l-bliet u l-irħula għandhom il-laqam tagħhom ejja nsemmu wħud mill-laqmijiet l-aktar popolari u naraw fuq minn fejn ġejjin. Taż-żabbar jgħidulhom tat-tut għax f'dawk l-inħawi kien jikber ħafna tut. Tal-Birgu imlaqmin tat-toqba għax fit-tarf tal-Birgu hemm naħa jgħidula t-toqba għax għandha dik il-forma. Taħal qormi jgħidu li tajbin biss sa nofsinhar għax il-qriema ħafna minnhom kienu jaħdmu fil-forn u billi l-furnara jbakkru kienet taqbadhom il-ħedla sa ma jasal nofsinhar. Tal-Isla għandhom iktar minn laqam wieħed jgħidulhom ta' ċaċu, ta' rixa u tal-faħħarin. Jidher li dawn il-laqmijiet tawhomlhom għax in-nies tal-Isla kienu fanfaruni u kienu jqisu ruhom superjuri għal tal-Birgu u ta' Bormla. Jgħidu li meta kienu jnitfu xi serduq jew dundjan kienu jnitfuh fil-gallerija u jitfgħu ir-rix fit-triq biex juru lil kulħadd kemm kienu jieklu ġenwin. Ta' Bormla jisibuhom ta' baħarhom għax il-baħar u x-xatt tal-inħawi kienu jqisuhom tagħhom. Isejħulhom ukoll ta' baħar iċ-ċwieċ għax skont in-nies tal-bliet taħdejhom il-Bormliżi kull ma tgħidilhom jemnuh. Taraħal ġdid jgħidulhom il-Midjunin. Ta' Fala, il-Grammastru De Paul rid jibni raħal ġdid biex in-nies joħorġu mill-Belt Valletta u mill-Kottonera biex iħajjarhom imorru jgħixu hemm kien offra maħfra tad-dejn lil min kien midjun u dawk li marru joqogħdu hemm ħadu dan il-laqam. Taħal tarxien magħrufin bħala tar-redus. M'għandniex xi ngħidu, ma tantx jieħdu gost meta jsejħulhom hekk. Jgħidu li dan il-laqam ġej mill-fatt li fl-antik kienu jiraw ħafna naċu mos, u dawn kienu jħamġu bħalma jagħmlu l-annimali kollha u baqatilhom ta' hekk. Tal-Ħamrun jgħidulhom tas-sikkina. Kien hemm żmien meta ħadd ma rid imur joqgħod il-Ħamrun, allura l-prezz tal-bini u l-kera tant raħsu li bdew imorru joqogħdu hemm nies tas-sikkina. Jiġifieri ta' qattani. Oħrajn jaħsbu li jsejħulhom hekk għax fl-imoddi kien hemm ħafna burdnara jgħixu l-Ħamrun u dawn kienu jġorru sikkina fil-kalzetti bħalma kienu jagħmlu l-Scouts. Taż-żejtun isibuhom ta' saqajhom ċatta. Jingħad li meta San Pawl mar iż-żejtun, iż-żwieten ma ridux jemnu fi Kristu u bdew isabtu saqajhom mal-art. Minn dakinhar min jitwielet hemm kellu jitwielet saqajhom fatrin. Skont storja oħra, iż-żwieten kienu keċċew lil Franċiżi l-barra bis-sieq u bil-kedda li ħadu saqajhom iċċattjawlhom. Ta' tasliema jgħidulhom tax-xelin jew tal-Pepe. Jgħidu li l-Ingliżi kienu jagħtu xelin lil dawk il-Maltin li kienu jmorru għas-servizzi reliġjużi fil-Knisja Protestanta li kienu bnew tasliema u minn hemm baqatilhom tax-xelin u tal-Pepe. Kif ġie? Dan il-laqam nużaw għal min ikun jippretendija għal min ikun meqjus tas-sinjuri jew tal-puliti. Il-kelma Pepe aktar ġejja minn papa. Papa jista' jkun li jawġuha Pepe apposta għax tirreferi għal grupp ta' nies li jitħattu l-Malti b'aċċent Ingliż. Ta' Birkirkara jafuhom tal-patata ċatta għax waqt li kienu qed itellgħu il-qampjena fil-kampnar inqattalhom il-ħabel u waqgħu għal patattom. Il-Karkariżi kellhom laqam ieħor tal-fuħħar għax mid-dera fl-imoddi il-fuħħar kien jinħadem l-aktar f'Birkirkara u nibqgħu sejrin hekk. Raħal jaqbad mal-ieħor u belt tinkil l-oħra u fejn toqgħod int ta' xiex isibukom.